Mini dalodu zbaħna quddiem l-iskola primarja ta' Witilajn kif eluf ta' tfal madwar Malta u Għawdex illum għalihom hija l-ewwel ġurnata skolastika għas-sena 2025-26. U qegħdin proprju hawnhekk sabiex naraw x'inhuma l-aspettattivi ta' dawn it-tfal f'din l-ewwel ġurnata skolastika. L-entużjażmu ta' tfal fil-bidu ta' sena skolastika ġdida kien evidenti fuq wiċċhom hekk kif l-erba' filgħodu bdew jaslu l-iskola, inkluż ħafna minnhom li stqarrew l-antiċipazzjoni biex jaraw f'liema klassi se jkunu, min huma l-allima tagħhom, kif ukoll jekk sħabhom u se jerġgħu jkunu magħhom fl-istess klassi. Illum l-ewwel ġurnata lura l-iskola wara l-holidays x'qed tistenna? Nilab mal-ħbieb u nara minn fil-klassi. Xi ġurnata sabiħa. Learning. Arts and crafts. Like a teacher that is good, friends that are good. And the first day that I meet everybody. Biex nitalmu. Dawk. Biex nieħu gost. Learning, making new friends, educating and playing. Nistenna pal maths, English, science u daw u studji soċjali u daw l-affarijiet. Tkellimna wkoll mal-kap tal-iskola Isabella Kakija li wkoll kienet ċerqana tilqa' l-itfal fl-iskola preparata b'tiżjien tal-okkażjoni. Minn barra hekk, l-atmosfera festiva kienet ukoll imżewqa bil-preżenza ta' żewġ maskots biex iferħu l-itfal. Il-kap tal-iskola stqarret li jridu juru l-itfal li l-iskola hi post pjaċevoli u mhux li jridu jattendu bil-fors. Mela dal-jumejn u anke ġranet qabel inna nippreparaw biex ikonna l-affarijiet f'posthom għandna klassijiet ippreparati, il-common areas preparati kif qed taraw l-iskola hija mżejna, loġistika in place biex kif jaslu tfal dalgħodu diġà bidew jaslu, inkunu nilqawhom b'mod sabiħ, b'mod fejn huma nistidnuhom biex jidħlu għal din is-sena skolastika b'mod ferħan, b'mod tranquil, looking forward għal sena ta' tagħlim, sena ta' żvilupp. L-entużjażmu ma kienx biss ta' tfal imma anke tal-ġenituri b'ħafna minnhom jieħdu r-ritratti u l-filmati bħala rikordju tal-ewwel jum. Bħallum tkun vera ċitata l-ewwel ġurnata ħarġgħu jintaqgħu mat-tfal mal-ħbieb tagħhom, it-teacher, il-klass il-ġdida. Wara sajf ifhem ikunu naqra ċitati, imma ngħid għalija Luka t-tifel il-kbir tiegħi kien ċitat li jerġa' jidħol lura l-iskola, year 3 biex jerġa' jintaqa' ma' sħabu tal-klassi u jkollhom sena skolastika kif jixtiequ. Huwa ċitata li ħajkollha l-homework għax bdiet year 1. Sa dan it-tant fi stqarrija, il-Partit Laburista wkoll awgura lill-istudenti u lill-edukaturi Maltin u Għawdxin fil-bidu ta' sena skolastika ġdida fl-iskejjel tal-Istat, tal-Knisja u dawk indipendenti.